Segwa xi tal-kamra sportiva, rġajna wasalna l-programm ieħor ta' Mix Zone u nilqakom biex jiena nagħti l-analiżi tiegħi wara rebħa li kellna l-bieraħ, rebħa tajba ħafna ta' 6-1 kontra il-Leeds United. Rebħa li sfortunatament bħalissa ma naħsibx li ħatamlilna wisq differenza l-Liverpool I mean il-tiġrija għar-raba' post jiena jibsa. Kif għal Klopp ma naqtawx qalbna, nibqgħu nilagħbu sal-aħħar it-tmien-logħbiet li fadlilna hekk, però rridu ovvjament niddependu fuq ħadd ieħor, jiġifieri ir-rebħa tal-bieraħ kemm kien riżultat tajjeb ġewwa barra darna ta' 6-1 fejn l-aħħar darba labna ma' Leeds li ġejna draw ġewwa darna kien se żball draw, jekk mhux telfa ġewwa darna, kienet telfa disappuntanti u bekk il-bieraħ il-Liverpool battew għal dak ir-riżultat li ħażin li kellhom aktar kmieni dal-istaġun. Li nibqgħu imberħin li dan ir-riżultat misna minniħħom ukoll, jiġifieri kif rajna Leeds m'għandhomx il-kwalità biex ma naġlux is-supporters tal-Liverpool u nerġgħu qed ngħidu li qed nilagħbu waħda qed nilagħbu futbol mill-isbaħ kemm vera l-bieraħ labna futbol mill-isbaħ, ma ninsewx li Leeds United il-logħba ta' qabilna tilfu wkoll ġewwa darhom ġewwa l-Elland Road mal Crystal Palace, jiġifieri il-Crystal Palace irnexxielhom ukoll jirebħu b'distak kbir kontra l-Leeds United ta' 5-1. Il-logħba l-bieraħ overall kif kienet għal-Liverpool kienet waħda li rajna fejn rajna l-istess 11 plejer li bdew kontra l-Arsenal rġajna rajna għat-tieni darba konsekuttiva il-Curtis Jones. Għal-bosta forsi kienet xi kemm xejn aħbar ta' sorpriża għax Curtis Jones mhux wieħed minn dawk il-midfielders li jżomm f'postu, però iż-żewġ logħbiet li beda tal-aħħar nistgħu ngħidu ma kienx ħażin fosthom Curtis Jones il-bieraħ kellu wkoll logħba tajba sal-aħħar minuta. Jiġifieri hawnhekk Jurgen Klopp għalija personali qed jurina li Curtis Jones aktarx u wieħed minn dawk il-plejers li jew qed itih ċans sal-aħħar tal-istaġun biex juri x'jaf, jew inkella huwa daqshekk ċert Jurgen Klopp li ħajżommu wkoll għall-istaġun fil-pjanijiet li ġej fil-pjanijiet tiegħu, jiġifieri ma naħdux bi kbira li Curtis Jones ikun wieħed minn dawk il-plejers li nibqgħu naraw fl-istaġun li ġej. To be fair, Curtis Jones flimkien ma' Harvey Elliott huma żewġ plejers li ma tantx ikollhom chances tul l-istaġun, però kif rajna Harvey Elliott kien involut dal-istaġun u Curtis Jones żej l-istaġuni l-oħra naħseb li sal-aħħar tal-istaġun ħajkun involut aktar mid-drabi l-oħra. Il-bieraħ il-Liverpool bdew billi kienu minn taħt bdew billi kienu minn quddiem fl-ewwel ħaf bl-iskor ta' 2-0 fejn imbagħad fit-tieni ħaf ovvjament Rodrigo ġab it-2-1 jiġifieri il-Liverpool fl-ewwel ħaf kienu diġà b'2-0 minn fuq wara wkoll azzjonijiet tajba fejn rajna l-Cody Gakpo b'assist ta' Trent Alexander-Arnold u rajna wkoll pass eċċellenti ta' Trent Alexander-Arnold għal darb'oħra fejn qassam lil Mohamed Salah u ġab l-iskor ta' 2-0. Jiġifieri l-ewwel ħaf nistgħu ngħidu aħna konna qegħdin tajbin minn fuq ħafna għalkemm wieħed kellu joqgħod l-iskwadra kellha toqgħod ħafna attenta wkoll biex bdew id-diviża kienet slow il-bieraħ. Il-Leeds United bdew joħolqu ċertu kontrattakki fejn bdew jaħsduhom mill-Liverpool, jiġifieri l-Liverpool ukoll ma bdewx juraw dik l-intensità bil-bidu, imma mbagħad mal-ħin irrispondu għall-logħob li konna naraw il-Liverpool tas-soltu. Jiena l-ewwel ħsibt qed mela Aston Villa rajna second half tajjeb u qed ħanibdew mal-ewwel hekk il-Liverpool, però l-bieraħ imbagħad throughout the match il-Liverpool kienu tajjeb għalkemm ukoll meta qlajna l-gol kmieni fit-tieni half kienu ta' threat il-Leeds United u bdew jippruvaw jagħmlu minn kollox biex
inaqsu d-distakk kif nafu Leeds United issa din kienu sal-bieraħ kienu din 16-il post u jekk ma joqgħodux attenti ħajkunu qed jiġġieldu għar-relegazzjoni. Ġifieri nemmen li Leeds United il-bieraħ żgur ma ħarġux biex jaqilgħu damdima bħalma qalgħu il-logħba ta' qabel. Rajna wkoll Cody Gakpo qed jieħu l-pożizzjoni tiegħu u qed jidra f'pożizzjoni differenti fejn anka u qal wara l-logħba mhux kienet jilagħbu ħafna mal-left wing imma beda jilgħab ukoll momenti minnhom ħafna ċentrali bħala striker. Rajna wkoll li Cody Gakpo qed ikun jaħdem wieħed minn dawk il-players li qed jaħdem ħafna fit-tim u l-pożizzjoni tiegħu qed tkun waħda tajba wkoll jiena għalija naħseb Cody Gakpo fl-aħħar tal-istaġun wara li jitlaq Roberto Firmino ħajkun hu dak il-plejer li jieħu l-irwol ta' Roberto Firmino. Il-Liverpool kif rajna ħajkollhom kompetizzjoni jibsa ħafna fuq quddiem, rajna wkoll li ma bedix Darwin Nunes mill-bidu beda Diogo Jota, kien hemm ħafna li ddubitaw l-għażla ta' Klopp fosthom jien kif ma bedix Darwin Nunes. Plejer kważi ta' 100 miljun euro kien beda fuq il-bankino. Imma kif rajna Diogo Jota l-bieraħ kellu tieni ħaf tajjeb fejn squejja tnejn. Kien hemm mumenti fejn seta' ġab il-hat-trick ukoll, jiġifieri Jurgen Klopp għal darb'oħra għalaq dawk is-supporters fosthom kif nerġa' ngħid wieħed minnhom li l-għażla tat-tim jagħżilha hu għax ikun naf x'inhu jiġri waqt il-ħin tat-training u mhux fuq dak li naraw biss aħna jew x'naħsbu aħna is-supporters tal-Liverpool. Ukoll kien hemm min qal li Darwin Nunes ma bedix mill-bidu għal raġuni li mhijiex 100% fit. Jiġifieri dik hija waħda mir-raġunijiet li jaf li Darwin Nunes ma bedix mal-ewwel 11. Rajna wkoll l-introduzzjoni ta' wara 190 ġurnata nieqes il-Luis Diaz li Luis Diaz beda fuq il-bankina l-bieraħ għalkemm imbagħad rajna l-introduzzjoni tiegħu li fil-fatt kien minnhom kien viċin ukoll li jiskurja meta tad-daqqa ta' ras u ħabbat mad-difensur ma' dan id-difensur tal-Leeds United li ġie imbagħad introvit għall-corner. Ġifieri Luis Diaz irridu ntuh naqqa ċans issa li kien ilu żmien twil b'injury u sakemm jerġa' jiġi f'postu jieħu l-ħin il-match fitness mhux xi ħaġa faċli, speċjalment fil-Premier League biex terġa' ġġibha malajr. Rajna wkoll l-introduzzjoni ta' Roberto Firmino fit-tieni ħaf. Rajna lil Trent Alexander-Arnold li kien hemm mumenti beda jitla' fil-pożizzjoni tal-midfield, sistema ġdida li qed jipprova Jurgen Klopp u qal qabel il-logħba we have to get used to it, jiġifieri nemmen li Trent Alexander-Arnold jekk mhux din l-istaġun li ġej ħajkollu rwol differenti u nsaqsi l-supporters tal-Liverpool għandhom immorru jixtru right back ieħor il-Liverpool jew iħallu Trent Alexander-Arnold u Ramsey l-kompetizzjoni tiegħu. Du Trent Alexander-Arnold jimxi fuq quddiem aktar quddiem għall-midfield lill-membri tal-Occupied Crypt ngħidilhom ukoll ħajkonna għal dawk li huma membru esklusivi tal-Occupied Crypt ħajkonna intervista speċjali fejn ħankunu qed nindiskutu ma' ġurnalist famuż it-transfer market tal-Liverpool u potential signings li sta jkollna l-Liverpool jiġifieri kif qed insemmi l-Trent Alexander-Arnold hekk jaf jimxiex fil-midfield jew le u l-opinjoni tagħkom jien għal dawk il-membri li huma membri fil-Occupied Crypt ħankun qed nixxerja post fil-ġimgħat li ġejjin fejn ħajkonna l-interview esklusiva. Issa ma nistax nagħtik aktar informazzjoni għax għadna qed nifissaw data mal-ġurnalist meta jista' jkun available. Jiġifieri dik l-informazzjoni nagħtuha aktar fil-programmi li ġejjin jew ukoll fil-page tal-Occupied Crypt. Il-bieraħ rajna il-gowl li qlajna kien żball ta' Konate, però wieħed m'għandux jinsa li Ibrahim Konate huwa difensur li vera jagħmel ħiltu fast u nażżarda ngħid li huwa l-aqwa difensur li Liverpool FC għandhom bħalissa ġifieri Ibrahim Konate huwa difensur li Liverpool akkwistaw l-istaġun l-għadda l-35 miljun euro u qed naraw x'bargain kien
għall-futbol tal-lum il-ġurnata għall-iskwadra tal-Liverpool. Difensur li ħafna nemmen li jixtiequ jkollhom bħalu fuq wara. Nemmen ukoll li Liverpool ma jistgħux jibqgħu jiddependu fuq Ibrahima Konate u Virgil van Dijk qed jissemma li jista' jkun ħajitlaq ġew Malti fl-istaġun li jmiss u hemm ċans ukoll qed jissemmaw rumors li jindika il-difensur li jilgħab fil-lig Ġermaniż hemm ċans naħduh ukoll on free transfer u li jekk min issejjer żball jilgħab mal-Mönchengladbach jew ma' xi tim ieħor tal-Bundesliga, korreġuni bħalissa mhux qed jaħseb moħħi, però wieħed minn dawk il-potential signings li jistgħu jakkwistaw il-Liverpool għal free transfer. Ma nemminx li Joe Gomez għandu jitneħħa għax Joe Gomez kapaċi jilgħablek il-logħba tar-right back kif ukoll tad-difensur ċentrali plus hekk huwa plejer li nemmen li Liverpool jaf jigwadawn minnu aktar quddiem, speċjalment ukoll ħabba l-kwota tal-Ingliżi, ġifieri jiena għalija Joe Gomez inħallih. Però għandna bżonn li nġibu difensur ieħor tal-livell għoli flimkien ma' Virgil van Dijk u Ibrahim Konate u nerġa' ngħid jien bħalissa l-aħjar difensur li għandna huwa Ibrahim Konate. Fil-backdrop tiegħi llum qed nagħmel parti miċ-ċelebrazzjonijiet li kellna l-bieraħ waqt li bdew jiżgwijaw il-plejers. Hemmhekk qed naraw il-Trent Alexander-Arnold li l-bieraħ kellu ħafna tifħir mis-supporters tal-Liverpool mhux biss imma anke minn supporters oħra li jsegwu id-dinja tal-futbol kuljum. Diogo Jota li kien ilu biex isib ix-xibka għal żmien twil u ħafna mis-supporters ħadu pjaċirlu. Kien ħaqqu ngħidu li ħaqqu Diogo Jota reġa' isib ismu fuq l-score sheet. Hemmhekk qed naraw il-Fabinho wara li Fabinho qed nerġgħu naraw il-Fabinho li nafu aħna qed jilgħab dak id-defensive midfielder li jiena neqsim minnu ħafna u di kien qala Jurgen Klopp li meta kien ser ħażin ma kienx jilagħbu qal u mbagħad qed naraw reġgħu żvilupp pożittiv Jurgen Fabinho allura Fabinho wkoll dal-aħħar logħbiet kien qed jilgħab tajjeb ħafna. Cody Gakpo wkoll li diġà tkellimt fuqu u bla dubju ta' xejn qatt nibqgħu naraw l-aqwa tiegħu u bħal l-attakkanti l-oħra ħajkonna kompetizzjoni tajba oħra fuq quddiem. Salah il-bieraħ ukoll kellu logħba tajba u wkoll qed naraw nerġgħu il-Mo Salah li fl-agħar staġun tiegħu għandu l-istess goals tal-aqwa staġun ta' Marcus Rashford, ġifieri Salah għalkemm forsi jkun hemm ġranet fejn jiddisappunta u forsi kellu season ħażin bħall-bqejja tal-iskwadra xorta waħda qed ilaħħaq ma' plejers oħra li huma għaddejjin mill-aqwa fil-karriera tagħhom. Ukoll ma tantx jidher fil-istampa qed naraw il-Andy Robertson li l-bieraħ kellu logħba tajba wkoll u flimkien ma' Trent Alexander-Arnold qed naraw li l-right backs tagħna jerġgħu jagħmlu l-assist waqt il-logħb. Jiena wkoll il-bieraħ li oġobni waqt il-logħba bdejna nisimgħu it-Travelling Cop is-supporters ikantaw u dik hija xi ħaġa jien li esperjenzajtha meta mort nara quarter final ta' Champions League mal-Benfica u ħadt pjaċir immens nara l-away end nipparteċipa mal-away end, ġifieri it-Travelling Cop għalija huwa wieħed mill-aqwa supporters li għandna il-Liverpool. Il-bieraħ ukoll għalkemm domna ma nuru dik l-intensità, mal-ħin il-Liverpool bdew jilagħbu dak il-futbol li konna neqsim minnu kif diġà fil-bidu. Jiġifieri jalla inkomplu nibnu b'daw it-mill-logħbiet li ġejjin, il-Liverpool inkomplu nibnu dak tip ta' logħob li ilna aħna supporters ħafna neqsim minnu. Da kienet il-Leeds dal-istaġun kellhom l-ikbar telfa fl-Elland Road kontrina, ġifieri għalkemm il-weekend li għadda kellhom telfa kbira, l-ikbar telfa li ġiethom dal-istaġun kien kontrina, ġifieri wieħed trid jammetti wkoll li l-Leeds United bħalissa għaddejjin minn żmien ħażin plus kellhom il-Tyler Adams u l-Benford naqsin, ġifieri kellhom plejers importanti li wkoll wieħed trid jgħid isibu x-xibka mhux darba jew darbtejn, ġifieri il-Leeds United bħalissa għaddejjin minn żmien debboli. Jiena
għallum ħanieqafaw. Nixtieq ngħid ukoll li jien illum kont l-unika YouTuber li qed nitkellem għal dan il-programm ta' Mixzone, ġifieri mhux ħajkun hemm ħadd ieħor warajja. Nixtieq ngħid proset li sħabi għall-programmi li kellhom fil-programmi li għaddew li ma kontx magħhom jiena speċjalment il-ġud, jiena xorta waħda l-kemm ma nkunx qed nipparteċipa fil-programm, nipprova nagħmel mill-aħjar u nsegwi kull programm ta' Mixzone kif ukoll ta' Botta u Risposta, speċjalment nieħu pjaċir nisma' l-kollegi tiegħi, il-ħbieb tiegħi l-Antonello, il-Mark, iċ-Ċomba u l-Ġud bl-analiżi u bl-opinjoni tagħhom tat-tim tagħhom. Huwa parti li għalija fil-parti tal-ġurnata li jkun hemm il-programm ta' Mixzone nipprova nagħmel mill-aħjar nisimgħu għax huwa break għalija fejn nirrilassa mill-istress li wieħed ikollu waqt il-ħin tax-xogħol miġu wara ġurnata xogħol wara ġurnata xogħol. L-appuntament li jmiss huwa l-għada l-erba' fi 11:15 fejn ħajkun hemm programm Mixzone fejn se niddiskutu żewġ logħbiet tal-UEFA Champions League. Napoli versus Milan, wieħed ħajkun qed jistenna din logħba u ħanaraw iċ-ċomba x'ħajkun ir-reazzjoni tiegħu fejn nemmen li l-Milan għandhom ċans kbir, però Napoli away jiena bħala supporter ta' Liverpool ma naħsibx li ħatkun xi logħba faċli għall-Milan, però nemmen li l-Milan bħalissa din aktar b'saħħithom u kif ukoll hemm lil Antonello li għalkemm għaddejjin forsi minn żmien ħażin fil-lig, nemmen u ma kontx qed nistenna li jerbħu away kontra Benfica, nemmen li għada l-Inter jagħmlu pass ieħor għas-semifinali taċ-Champions League. Jiġifieri għada ħajkonna lil ċomba bil-logħba ta' Napoli versus Milan fi 11:15 u wara ħajkun hemm Antonello bil-logħba Inter Benfica. Il-video ħajkun qed jinstab disponibbli fuq YouTube, jiġifieri nħeġġixkom għal dawk in-nies li qatt forsi m'għamlu subscribe fuq YouTube. Huwa aktar faċli biex wieħed jagħmel aċċess għal programm li forsi ma setax isegwihom. Il-paġna ta' YouTube għamlu subscribe u dan il-programm flimkien mal-programmi l-oħra ħajkun available mal-oħrajn. Jiena nirringrazzjakom ħafna u grazzi immens tal-li segwejtuna. Narakom il-weekend li ġej bil-logħba fejn ħa nkun qed niddiskuti l-kelmtejn tiegħi u jispera jkollna riżultat pożittiv ieħor għall-iskwadra tal-Liverpool fejn ħankun qed niddiskuti l-logħba Liverpool versus Nottingham Forest. Lis-supporters tal-Liverpool ngħidhom you never walk alone u kif ukoll lis-supporters kollha tal-futbol u s-segwaċ tal-Kamra Sportiva. Grazzi ħafna.